Il-Port Ħieles jieqaf għal ftit sigħat tlieta wara nofsinhar kif ftit il-bogħod fil-Knisja ta' San Pawl f'Ħalsafi ingħatat l-aħħar tislima lil Krist Nizara, il-missier żagħżugħ li miet traġikament ġimgħa ilu f'inċident fil-post tax-xogħol. Mijiet ta' kollegi sħabu naqdu maqraba u ħbieb tant li ħafna kellhom isegwu ċerimonja minn skrin li kien armata apposta fit-triq prinċipali, kemm minħabba id-daqs tal-Knisja kif ukoll minħabba r-realtà tal-pandemija. Iċ-ċelebrant tal-Qudiesa Dun David Farrugia tkellem dwar id-dieqa ta' dan il-mument u kif wieħed jipprova jagħmel sens ta' din it-traġedja li temmet ħesrem ħajja li kienet fil-fjur tagħha fl-età ta' 36 sena. Krist Zara, missier ta' żewġ tfal żgħar, tilef ħajtu nhar it-tlieta li għadda meta kontejner fil-Port Ħieles waqa' fuq il-kabina tal-lifter li kien qed jopera l-vittma. Preżenti għall-funeral kien hemm diversi deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.